L-Ambaxxatur Malti għall-Italja Joseph Kuxkieri qal li l-Maltin kollha li xtaqgħu jiġu lura lejn l-art twelidhom inġiebu kollha. F'kummenti ma' dan l-istazzjon l-Ambaxxatur Joseph Kuxkieri qal li bħalissa huwa jinsab Ruma li nbidlet f'deżert u qed jgħix mumenti ibsin mal-poplu Taljan. Ma hawnhekk ġo Ruma issa qed tgħix ġo deżert fil-mument. Ġifieri kull ma tara hawnhekk ġifieri ftit individwi għad-żonnijiet li joħorġu biss u letteralment għad-żonnijiet osservazzjoni sieħa mill-pulizija biex jaraw illi ma jinkisrux id-digriti li ħarġ il-Gvern Taljan, illi ordnaw din nies li jibqgħu ġewwa. Karozzi jħaddu ġifieri ta' protezzjoni ċivili jappellaw in-nies biex jibqgħu ġo darhom. Ambulanzi, ovvjament, ta' nies ġobda li jkunu qed jittieħdu l-isptar u xi kultant anke tara xi karozza dejja b'xi sfortunatament debut. Għaldaqstant quddiem din it-traċedja li qed jaffaċċja l-poplu Taljan, l-Ambaxxatur Joseph Kuxkieri rid jagħmel il-parti tiegħu u jagħti xi ħaġa lura lill-forzi Taljani tal-Italja li qed iwettqu ħidma diffiċli ħafna. Spjega li se jagħti s-salarju tiegħu ta' dan ix-xahar lid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili tal-Italja dan bħala turija ta' solidarjetà mal-poplu Taljan li tant intlaqat ħażin mill-imxija tal-COVID-19. Tħossu wkoll il-lafsa ta' qalb li tara lill-poplu jbati. Il-poplu jbati għax ovvjament l-ewwel bħalma qed jagħmlu Maltin qed jirrinunzjaw għall-libertà tagħhom kulħadd ġo daru. Fil-waqt Malta din il-biċċa ġurnata kif tibda. Fl-Italja għandna diġà kważi tliet ġimgħat f'din is-sitwazzjoni. Mbagħad ovvjament ir-riżultati li jiġu ta' kuljum ta' mwiet u ta' marti ġdid illi dan il-coronavirus qiegħed jolqot lill-popolazzjoni Taljana. L-Ambaxxatur Malti appella lil poplu Malti sabiex isegwi l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa bilan li s-sitwazzjoni f'pajjiżna ma tigravax bħall-Italja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.